Fil-budget għas-sena d-dieħla il-Gvern se jibqa' jsostni lill-familji Maltin u Għawċin fosthom biż-żieda fiċ-Children's Allowance. Fil-fatt, il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana ħabbar li martur l-2023 din se tkun qed tiżdied b'9 € għal kull wild. Dan bħala parti mill-wiegħda li Children's Allowance tiżdied gradwalment b'450 € tul il-leġislatura kollha. B'kollox 41,000 familja b'62,000 tifel u tifla se jkunu qed igawdu minn din iż-żieda li b'kollox se tammonta għal 5.6 miljun euro. Fil-budget li tħabbar għas-sena d-dieħla, il-Gvern se jkun qed ikompli jippremja lil minnu bieżel. Dan se jsir permezz ta' ċekk ta' rifużjoni tat-taxxa li se jkompli jingħata tul is-sena d-dieħla. Iċ-ċekk li se jingħata se jammonta għal bejn 60 € u 140 €. Bl-ogħla rifużjoni tingħata lil dawk bl-aktar dħul baxx. Minn din il-miżura se jibbenefikaw il fuq minn 250,000 persuna b'nefqa totali ta' 26 miljun euro. L-iskema ta' tapering tal-benefiċċji li permezz tagħha fl-aħħar snin 9,000 persuna li kienu jgħixu fuq l-assistenza soċjali daħlu fid-dinja tax-xogħol ukoll se tkompli tiġi mtejba. Brabta ma' dan il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana ħabbar li s-sena li ġejja dak li jkun se jibqa' jirċievi 10% aktar tal-benefiċċju fl-ewwel 3 snin li jsib xogħol. B'hekk fl-ewwel sena tax-xogħol jibqa' jirċievi 75% tal-benefiċċju, fit-tieni sena 55% u fit-tielet sena 35%. Intant l-in-work benefit għal ħaddiema b'ħinijiet mhux normali se jiġi estiż għas-sena d-dieħla wkoll. B'hekk flimkien mal-għotja ta' 150 € din is-sena se jkunu qed jirċievu 150 oħra is-sena li ġejja. Persuni fuq l-assistenza soċjali is-sena d-dieħla se jirċievu mill-ġdid iż-żieda tal-għoli tal-ħajja sħiħa biex b'hekk dawn l-għajnuniet żdiedu għal 9 € u 90 ċentesmu fil-ġimgħa. Pensjonanti li jibqgħu attivi fid-dinja tax-xogħol se jibqgħu jiġu ippremjati. Fil-fatt, il-Ministru għall-Finanzi ħabbar kif madwar 20% ta' dħul mill-pensjoni tagħhom din is-sena mhux se jibqa' jiġi kkalkulat bħala dħul għal fini tat-taxxa, filwaqt li s-sena d-dieħla dan il-persentaġġ se jitla' għal 40%. Tħabbar ukoll li se jiġu mejjuna aktar dawk il-ġenituri li adottaw wild li jkunu qed jiffosterjaw lokalment. Dan se jsir billi jibqgħu jirċievu parti mill-Foster Care Allowance, b'differenza minn dak li jiġri sal-lum fejn dan il-benefiċċju jieqaf mal-ġenituri adotta. Minflok mis-sena d-dieħla dan se jibda jitnaqqas gradwalment fuq perjodu ta' 4 snin jew sakemm il-wild jagħlaq 21 sena. L-għotja ta' rifużjoni fuq l-ispejjeż relatati mal-adozzjoni lokali xorta se tibqa' titħallas flimkien mal-allowance ta' tfal f'każ ta' adozzjoni ta' taħt is-16-il sena. Fil-budget tas-sena d-dieħla tħabbar ukoll li dawk li jbatu mill-kundizzjoni ta' siljak se tkun qed tiżdiedilhom l-għajnuna b'20 € fix-xahar. Il-Gvern se jkompli jkun ta' spalla għal dawk il-ġenituri li ma jistgħux jaħdmu biex jieħdu ħsieb lil uliedhom adulti b'diżabilità severa. Mis-sena d-dieħla din l-għotja magħrufa bħala il-Carers Grant se titla' minn 500 € għal aktar minn 4,500 €. Dan ifisser li dawn il-ġenituri se jaraw żieda qawwija ta' aktar minn 4,000 € biex bekk jirċievu l-ekwivalenti ta' kważi nofs il-paga minima nazzjonali. Il-Gvern se jkun qed jagħti wkoll tax credit ta' 200 € kull sena lill-ġenituri għal kull tifel u tifla b'diżabilità biex jintużaw għat-terapiji.